Ella, grazie a Fabrizio, grazie a Fabrizio, qua del ministro Miriam Dalli, u sena nkomplu nitkellmu fuq suġġett importanti ħafna, ma naqgħad ninnjoraw anka ċertu sejħiet li anka bħall-assoċjazzjoni tal-pereżempju kif għandna llum tal-lob responsabbli li tkun qed tagħmel dawn is-sejħiet biex aħna nkunu konxji ta' dak kollu li qed jiġri madwarna, forsi ma taffettwax lilna direttament jew li xi ħadd dirett mill-familja tagħna, imma hemm affarijiet li qed jista' jinnotahom anka fuq il-postijiet tax-xogħol, fuq postijiet fejn aħna nistgħu niffrekwentaw u naraw ċertu persuni li jkunu qegħdin jagħmlu ċertu affarijiet u ma nkunux nafu għalfejn. Kejn, kif inti Rewenet? Nsallimlek Mariża u nsallimlek telespettaturi tant numerużi ta' kalamita. Waħed mill-vizzijiet aħna nistgħu ngħidu li aħna ċirkundati bil-vizzijiet, imma mbagħad ikun hemm vizzijiet li jew ikunu qed joqtu lilna u lil ħadd ieħor li forsi ma nkunux nafu kemm huma perikolużi u qed minnhom huwa l-lob tal-azzard. Issa llum il-ġurnata nistabu esposti ħafna iktar minn qatt qabel, għax qabel biex tilab l-azzard jew kont tmur ġo xi klabb u tilab xi naqra logħba karti u tilab ftit flows jew inkella kont tmur xi kasino, imma llum dawn l-affarijiet saru aktar fil-wiċċ, aktar online, aktar għandna ħin, forsi nkunu mal-kompjuter jew mal-mobile u nilagħbu insomma. Allura aktar idu nqogħdu attenti li ma nidħlux dawn iċ-ċriki vizzjużi li jistgħu jaffettwawna bil-kbir. L-attività tal-lob tal-azzard għandna dejjem nipprattikawha taħt kontroll, mela aħna m'aħniex qed ngħidu li jekk tilab ftit biex anka tgodi ftit u tella dik id-daqs xejn adrenalina u l-aspettazzjoni jekk irbaħx, dik m'aħniex qed nitkellmu fuq dak, qed nitkellmu fuq xi ħaġa abbużiva li tista' tikkontrolla għandna ħajjitna. Kemm ħażin li noħorġu barra minn dak il-kontroll? Kejn? Sewa qed tgħid Mariża l-attività tal-lob tal-azzard jekk tiġi pprattikata taħt kontroll, kontroll ta' ħin, kontroll ta' flus, jiġifieri tiġi pprattikata b'mod responsabbli, ma fiha xejn ħażin. Il-ħażin jibda jidher bil-mod il-mod ir-reperkussjonijiet jibdew ifeġġu bil-mod il-mod meta il-persuna tibda titlef il-bilanċ f'din l-attività li tista' tkun ta' delizzju għall-persuna. X'jiġri l-attività tibda taffettwa timpatta bil-mod il-mod il-benesseri mentali u anke fiżika tal-persuna. Fejn saħan sitra inti semmejt il-posta xogħol fil-bidu tal-intervist ta' Iva. Ikonna każijiet fejn il-persuna tant tkun qed tilab b'mod eċċessiv li tkaxkar l-attività anke fuq il-posta xogħol tagħha. U anke ġieli jkun hemm każijiet, mhux daqshekk każijiet frekwenti, imma li anke jintmessu flus pereżempju qed ikun għandu xogħol u latat li jkun hemm flus. Li huma tax-xogħol u mhux tiegħu li wieħed irid jagħmel management money management tal-kumpanija pereżempju jiskopru by audit li dawk il-flus pereżempju naqsu. Jiġifieri għalhekk poġġejtha fil-kuntest li din tista' tkun ħafna iktar kbira milli wieħed jista' jistenna mhux vera. Ekku effett ieħor li jidher mill-ewwel tal-lob tal-azzard ejja nibdew minn hemm il-lob tal-azzard m'għandux effetti bħalma għandhom fid-der bħalma għandhom il-vizzijiet ta' droga u l-alkohol. Allura l-persuna kapaċi taħbi aktar l-attività, aktar l-eċċessività, aktar il-vizzju. Imma meta l-persuna jibda jiġi impattat speċjalment b'mod finanzjarju, hemmhekk nibdew nindunaw bil-mod il-mod il-persuni tal-madwar jibdew jindunaw. U nerġa' nsemmi l-post tax-xogħol pointers ħfief lill-managers u lill-imalmin hemm barra, pereżempju jkollok eżempji, jkollok każijiet fejn il-persuna tibda titlob mod rikorrenti l-paga tingħatala qabel iż-żmien skedat. Inkella, pereżempju, ma jqattax il-break mal-kollegi tiegħu imma jibqa' fuq il-laptop saħan sitra jilab mod online fejn illum teknoloġija tant evolviet li iva nistgħu nilab nirriskjaw flusna fil-lob tal-izzard anke fil-kumdità ta' darna anke quddiem l-apparat teknoloġiku fuq il-postijiet tax-xogħol tagħna. Allura rridu nżommu daqsxejn għajnejna miftuħin noqogħdu attenti fejn naraw li kollegi tagħna eżempju fetħu qalbhom magħna li isma' għandi din il-problema nitkellmuha. Jekk jiena għaddejjem il-vizzju u qed jimpattali mhux biss il-benesseri mentali u fiżiku,
imma wkoll il-but tiegħi. L-attenzjoni tiegħi fuq il-post tax-xogħol importanti ħafna li nitkellmu li l-komunikazzjoni tkun miftuħa. Ma noqdux niddejqu, nisimgħu b'ħafna każijiet fejn nibża nitkellem għaliex ikkeċċina minn fuq il-post tax-xogħol. Le, is-soluzzjoni mhix tkeċċija, is-soluzzjoni hija support. U minn hawnhekk inħeġġeġ lill-kumpaniji hemm barra biex jadattaw addictions policies. L-Aġenzija setqa li naħdmu l-Fondazzjoni taħdem jitfit magħha wkoll id-dur kumpaniji tagħti preżentazzjonijiet ta' informazzjoni fejn tħeġġeġ lil dawn il-kumpaniji jadattaw dawn il-famużi policies. Policies li jkunu reġistrati mal-unions tal-ħaddiema ħalli f'każijiet estremi ta' ħaddiema li jkun qegħdin ibatu mill-vizzju. Vizzju ta' droga, alkohol immanke, irridu nirrikonoxxu il-vizzju tal-lob tal-azzard, ikun hemm is-support, ikun hemm il-wins u jkun hemm il-union involuta wkoll. Ħalli kemm jista' jkun nagħtu is-support dejjem fil-prassi tal-liġi ma' jiża. Ekku, xi ħaġa li forsi ma tantx niddiskutu għax inħarsu lejn il-lob u lejn anke l-vizzju per se u l-flus. Imma il-persuna jaf tibdel il-karattru tagħha biex taħbi, in-Ingliż ngħidu to disguise, ġifieri inti taħbi dak kollu li qed tagħmel u tispiċċa tigdeb u tigdeb u tkun konvinċenti. Ġifieri dawn huma nies li jafu jikkonvinċu anke biex jissejfu flus mingħand min jafu u jikkonvinċuhom li ħajtuhom l-hom lura u jiġibu skuża x'inqalat ilhom hekk jew ġralhom hekk. Iġifieri il-compulsive liar, dak li ngħidulu aħna, dan xi ħaġa li l-karattru jista' jiġi żviluppat għax tħall f'dan il-vizzju. Iġifieri kemm hu perikolus anke li inti persuni dan il-vizzju jġielhom li anke jinbidlu kompletament minn dak il-persuna li inti tkun taf. Ekku, normalment il-kilba għal dik ir-rebħa, kilba li sfortunatament rebħa li ddum biex tasal jew saħan sitfa ma tasal qatt li ddaħlek fi perkussjonijiet anke finanzjarji ma' nies self ta' flus fuq l-idejn per eżempju, hemmhekk jiġi għall il-persuna li iva sfortunatament għal gideb. U meta persuna jispiċċa jikdeb ta' sikwit iva jinbidillu l-karazzru tiegħu wkoll. Allura rridu il-persuni tal-madwar jippruvaw jikkomunikaw mal-persuna. Normalment Mariza il-persuna jkun għaddej mill-vizzju ma tantx jaċċetta ta' malajr li għaddej minn saram u għandu bżonn is-support. Allura rridu noqogħdu kemmxejn attenti għaliex huwa suġġett sensittiv ħafna. Imma jekk il-persuna wara ħafna jaċċetta li għandu problema u jaċċetta li għandu bżonn is-support, normalment meta jasal sem persuna ikun missilqieħ kif ngħidu, speċjalment mill-lat finanzjarju. Hemmhekk irridu mhux nitfgħu il-persuna kompletament f'dan l-ikrah, eżempju naqtawha kompletament mir-relazzjoni tiegħu jew tagħha ma' tfal, hemmhekk li kbar żball, imma rridu nagħtu s-support u rridu ngħinu l dik il-persuna nirreferruha għal eżempju l-fondazzjoni, l-op responsabbli, eżempju l-Aġenzija setqa, eżempju Glucksfall li hija kumpanija privata li aħna, entità privata li aħna naħdmu magħha wkoll. Illum is-support qiegħed hemm Mariża. Il-każijiet huma reali, immissuhom bidejna, il-karba soċjali qiegħda hemmhekk u aħna għandna dmir li nisimgħu dik il-karba u nagħtu s-support. Ħafna drabi nużaw il-kelma inklużjoni. U hija kelma pożittiva ħafna li aħna nużaw l-inklużjoni ta' kulħadd fis-soċjetà, però f'dan il-każ qed nużaw il-kelma esklużjoni li tista' tgħin fil-proċess tal-kupru. Għaliex? Ekku, persuna tkun għaddejja mill-vizzju għandha għażla. Il-Fondazzjoni tipprovdi s-servizz tal-esklużjoni fejn il-persuna tiġi fil-konfidenzjalità assoluta l-uffiċini tagħna u hemmhekk nimlew il-formula ta' esklużjoni biex il-persuna ma tkunx tista' tidħol fi ħwienet, fi swalli tat-tombla u f'każinos. Imma llum il-ġurnata mhux biss Mariża, llum il-ġurnata teżisti d-dinja online, persuna jista' jkun eskluż mill-land-based gambling parlers jmur id-dar
u xorta jaqo. Allura, il-fondazzjoni d-darba għedha t-sapportja u koll il-persuna u għedha t-prov di għazla uħra fejn il-persuna t-sa t-skludi li l-nifissa me d-dinja online. Ima għan, Kejn, mna għasalt inti biex tamil dak il-pass li mort imblejt din il-formula li għedha t-semmi inti. Online ma jizistix sistema li inti tilab saċertu li mituġi frittieħ. Iva ammonta flus li ma tistax ċeċċediħ dak il-mont. Għara Marisa, kull kumpanija, kull gambling entity, gambling company għaw Malta li t-approve di s-servizz tal-lotta li t-żart online, t-timxi maċertu prerequisiti biex ikolla l-licenzja ma l-autorita Malti għall-lob. U dili semmejt inti deposit limits li inti għandek limitu ta' flus li inti għed t-riskja kif taqbeż dak il-limitu il-website ma tħallikx tibqa' tilab. Dik hija waħda mill-prerequisiti biex l-awtorita Malti għall-lob tipprovdi l-liċenzja lill-kumpanija. Imma sfortunatament persuna tista' tidħol ġo gambling website tilħaq il-limit tidħol ġo gambling website B, C, D, E. U tibqa' sejjer. Iva, is-servizz ta' support tagħna mid-dinja online ikopru lil persuna minn aktar minn 52,000 website li jipprovdu il-lob tal-azzart online. Barra informazzjoni dawn l-emails li nirċivu biex ħajruna biex nilabu u anke gambling apps. Allura hekk il-fondazzjoni l-ob responsabli barra mill-linja ta' support nazzjonali 1777 kif qed taraw fuq l-iscreen u anke permezz ta' chat tagħha fuq il-website tagħna www.rgf.org.mt qiegħda tipprovdi dawn iż-żewġ għażliet lill-persuna imbagħad sta kif dejjem ngħid sta għall-persuna biex tirrikonoxxi li waslet fi stat li tittaqleb il-folja tagħha għall-aħjar. Però dejjem hemm mezz tal-kupru għaliex forsi din ma nisqux daqshekk biżejjed fuqha qishekk meta inti akkumulajt djun kbar qishekk ma tibdix tara l-orizzont, tibda tara dak it-tunnel m'għandekx jisek m'hemmx lura, ma fil-verità hemm. Iva, iva, is-supporti qed hemm normalment il-persuna jaqa' għal dwejja esagerat, għal depressjoni. U għalhekk importanti s-sostenn ta' nisa madwaru ġewwa. Proset, hija kruċjali Marisa, s-supporti qed hemm u nħeġġeġ lil kull min qed jarani u jismani biex jekk forsi qed niggiżlu daqsxejn il-kunxjenza viżavi l-lob tal-azzart jinsab kemm xejn f'saram iċempel jagħmel kuraġġ u jċempel il-linja ta' support nazzjonali 1777. Ekku, Kejn, grazzi ħafna, bħal dejjem ma noħduwix perċezzjoni l-irġiel biss taħlita sħiħa ta' min jista' jqaf dan it-tip ta' vizzju għalhekk importanti. 1777 jekk inti jew xi ħadd qarib tiegħek taf li għaddej minn dan is-saram importanti illi immedjatament nippruvaw niftħilhom għajnihom illi mgħu ħafna mezzi kif inti wieħed anke tgħinni lek innifsek u taċċetta lajnuna mingħand ħadd ieħor. Grazzi ħafna Kejn, grazzi. Ħammru għal ftit momenti ta' riklami b'qgħu magħna.